Għamilt 37 sena ngħix ħajja normali, u mbagħad f'sekondi, għax dawn sekondi kien hemm u minuti u forsi sigħat tiġi f'din is-sitwazzjoni li jiġi il-professur fuqek u jgħidlek ħajkonna naqtaw idej u saqajn kella within 2 days tmut. Kien f'Awwissu tas-sena 2023, meta wara li mar il-festa ta' Santa Elena f'Birkirkara ħass u ġieħ kbir f'rasu u fi ftit sigħat ingħata l-aħbar li jew jaqtawlu saqajh u jdejh it-tnejn jew inkella se jmut fi żmien jumejn. Sean mifsud u familtu għaddew minn trauma kbira fejn ta' 37 sena fil-li kien mimli saħħa u f'salt spiċċa fit-taqsima tal-kura intensiva jissiela tal-ħajtu u wara għamel sena l-isptar San Luqa biex jgħaddi minn proċess ta' riabilitazzjoni mifrut minn familtu. Blajnuna tal-poplu, Sean xtara idejn bioniċi li permess tagħhom beda il-vjaġġ għall-indipendenza. Kun daqsxejn frustranti, għax inti ħlif kellek iswaba u tagħmel dak li trid, però d-darba issa jisek tikkalkula b'moħħok, meta eżempju jien ħanaqbad tazza rid nikkalkula, mhux bħal bniedem normali qbad it-tazza, ġifieri dejjem trid tikkalkula. Però llum il-ġurnata li bħal badni kemm li qed nikol waħdi u neditja u niftaħ il-friġġ, eżempju niftaħ bieb, dak kollox qed nagħmel. Wara li tant nies ikkonkorrew biħġarhom biex jgħinu lil Sean u lil familtu inxtraw saqajn bioniċi li bħalissa qed jitħarreġ bihom kuljum fl-isptar San Luqa fejn spjega li jekk jibda jimxi din se sserraħlu ħafna qalbu biex ma jibqax ta' pis fuq martu Grazzjana. L-aim tiegħi sejrin vaganza u xekka, u nixtieq li sa dak iż-żmien sa Lulju, f'Lulju sejri, nixtieq li imqar nibda nimxi, ġifieri għamilt marka li ngħid sa dak iż-żmien ngħid imqar nimxi nara. Sean u martu Grazzjana qalu li huma t-tnejn li għadhom jaħdmu mal-Forzi Armati ta' Malta iħossuhom grati li nataw ħafna appoġġ fi żminijiet mudlama u li issa iddeterminati li wara din il-maltempata iħarsu l-qudiem għal ħajja aktar indipendenti u pożittiva.